O Marija, o Malla u Sultana tal-Konsolazzjoni, permezz tiegħek allabat fid-dinja lil Kristu li fih insibu il-vera serħan tagħna. Inti li lqajt l-aħbar mimlija faraġ tal-qawmim ta' Kristu u stennejt bil-fiduċja kollha il-miġja tal-Ispirtu Santu. Għajn ta' faraġ u ta' paċi. Induru lejk, Om tagħna Marija, għaliex biċ-ċintura li trid taqgħadna miegħek, trid ukoll twassalna u taqgħadna ma' Eblek Ġesu. Aħna nduru lejkom Marija, Om tagħna l-bnedmin, u nitolbuk minn qalbna d-don tal-konsolazzjoni, sabiex hekk kif turina lil Ġesu Kristu u s-sinjal taċ-ċintura nibqgħu dejjem maqudin ma' Eblek Ġesu u narfu nintlew bil-faraġ tiegħek biex inkunu aħna wkoll sinjal ta' faraġ għal xulxin u ma' kulħadd. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marja, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Malla tlaqalina minn immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Omna Marija tal-Konsolazzjoni, itlob.
konsidrawi kontra il-misterju tal-Vatika, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna fl-aġendat. Lejli Santa Katarina ta' Is-sirna li inti tismewi għadda tismek iġi saltatek li tissema jek daflar. Slimalik Marija, ringrazio Maria, volevi dirka inti fost il-nisa, direk il-front tal-ġufijiet Ġesu. Slimalik Marija, ringrazio Maria, volevi dirka inti fost il-nisa. O Marija, o Malla, Sultana tal-Konsolazzjoni, permezz tiegħek allabat fid-dinja l-Kristu, li fih insibu l-vera serħan tagħna. Inti l-qajt l-aħbar mimlija farax tal-qawmin ta' Kristu, stennejt bil-ġukolla l-biġi tal-Ispiritu Santu għajn ta' faraġ u ta' paċi, idduru lejk Tana Marija, għaliex biċ-ċentura li trid taqqadna miegħek, trid ukoll twassalna u taqqadna ma' ibnek Ġesu. Aħna nduru lejkom Marija, Om tagħna l-bledmin, nitolbu minn qalbna id-don tal-konsolazzjoni. Sabiex hekk kif turina lil Ġesu Kristu sinjal ta' ċentura, nibqgħu dejjem magħqudin ma' ibnek Ġesu u narfu nibdew bil-faraġ tiegħek biex ikunu aħna wkoll sinjal ta' faraġ għal xulxin u ma' kulħadd. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Omna Marija tal-Konsolazzjoni.